Kif intom tfal? Nispera li tinsabu tajbin, jiena Miss Josette u llum ħanaqralkom dan il-ktieb li jismu L-istorja ta' Pisu, ippubblikat minn BDL. Mela, ħalli naraw Pisu x'se jagħmel illum tfal. Hello tfal, jiena Rixu u din hija l-istorja tal-ħabib tiegħi Pisu. Mela ħalli naraw l-asfur tagħna Rixu x'istorja se jirrakkonta fuq Pisu. Pisu serb kbir u jħobb jiekol ħafna l-ħelu. Ma tantxu tajjeb u veru tfal jekk niklu ħafna ħelu, naħseb li Pisu mhux qed jagħmel tajjeb u ħanaraw se jiġrilu. L-għena tiegħu jintelaq fuq il-ħaxix, jilaq ix-xemx. Kien iħossu mdejjaq dejjem waħdu mingħajr ħbieb. Importanti li jkollna ħbieb u veru tfal fil-ħajja tagħna, nispera li intom għandkom ħafna ħbieb li tieħdu gost magħhom. Darba waħda morna nimxu fil-kampanja, imma bil-kemm felaħ jimxi, beda jaqta' nifsu għax kien tassew oħxon. Kollu tort tal-ikel li tiekol u nuqqas ta' eżerċizzju qedlu jiena. Importanti tfal u veru li naraw li niklu tajjeb u li nagħmlu eżerċizzju biex nibqgħu f'saħħitna. Ħalli naraw Pisu se jagħmel issa. Sakemm jasal kont noqgħod intir fuq rasu. Fit-triq iltqajna makina il-kokka. Taħsbu li ħajamlu ħbieb Pisu, Rixu u Kina l-kokka tfal. Inkomplu naqraw u naraw. Malajr għamlu ħbieb Kina u Pisu. Pisu kien ejja jimxi u kellu ħafna għaġġ. Kina stidditna l-ikel. Jien u Pisu ħadna gost ħafna. Stajna nistrieħu u nbillu ftit griżmejna. Min jaf Kina x'se sejrilhom tfal? Nispera li se sajrilhom xi ħaġa tajba, x'taħsbu intom? Kina trid issajjar borma minestra mimlija ħaxix. Pisu għalilna li s-soltu ma kienx jikol ikel tajjeb għas-saħħa, imma xtaq jibdel id-dieta tiegħu. Tobbu għall-minestra tfal intom. Tajba ta' ħafna u tajba ħafna s-saħħa tfal. Mil-kċina ta' Kina bdiet ħirġa riħa taqsamlek qalbek. Pisu fetaħ l-aptit. Il-ħaxix u l-frott xorta kien se jieħu gost jiekolhom. Fl-istess ħin kien se jagħmel ġid għal saħħtu. Mela tfal, donnu Pisu qed jinduna li qed jagħmel ħażin jikol ħafna ħelu u donnu ħajjibdel id-dieta tiegħu. Ħalli naraw. Kemm tidher tajba Kina, proset xi tfuħ, għalila x'ħin kellhom il-platt qudiemhom. Qed nieħu gost Pisu wiġbitu Kina, kull ħatara kif toġbok. Mela x'taħsbu tfal ħatoġbu l-minestra lil Pisu? Jien naħseb li iva tax tajba ħafna. Wara l-minestra kienu tuffiħa bħala diżerta. Pisu kellu aktar ġuħ, kien ndunat u qaltlu jekk tixtieq tonqos fil-pis trid tnaqqas mill-ħelu u l-ikel żejjed. U dan huwa parir tajjeb għal kulħadd tfal. Importanti li niklu ikel li jżommna f'saħħitna. Pisu nduna kemm rid jagħmel sagrifiċċju biex jonqos fil-pis ħalli jkun b'saħħtu. L-annimali l-oħra dew jitqu bih. Hekk mhux sewwa u veru tfal, ma naħsibx li tieħdu pjaċir intom kieku l-ħbieb tagħkom jitqu bikom. Pisu ma ħax gost għax il-ħbieb jgħinuk mhux jitqu bik u naħseb li hawnhekk Pisu taqblu miegħu u veru tfal. L-ħbieb għandhom jgħinuk mhux jitqu bik, mhux sewwa nitqu b'ħadd ieħor. Pisu, jien se ngħinek
ixtikol bil-qisetlu, bil-ħelu li tikol, anka sninek qed jitħassrulek, jekk niklu ħafna ħelu, mhux tajjeb għas-snin mhux veru tfal. Nixtieq nibda nagħmel ftit eżerċizzju wkoll għal Piżu. U hekk ġara, Piżu beda jiekol ikel bnin u jilgħab il-futbol mal-annimali. Intom tħobbu tagħmlu xi sports tfal, tħobbu tilagħbu l-futbol bħal Piżu? Piżu naqas fil-Piżu ma baqax jaqta' nifsu meta jimxi jew jilgħab. Issa ġie iktar b'saħħtu għax naqas u seta' ikompli jilgħab mal-ħbieb tiegħu tfal. U ħanaraw rixu se jgħidilna issa. Isimgħu tfal, kulu bil-qies ikel bnin u sustanzjuż bħal Piżu biex tkunu dejjem b'saħħitkom u tgħixu ferħanin. U dan huwa tassew parir siewi tfal. Importanti ħafna li niklu sew u nagħmlu l-eżerċizzju biex inżommu f'saħħitna. Mela tfal hawnhekk għandi l-ingredjenti li Kina tefet fis-soppa tagħha. Mela Kina tefet bastarda, karotta, basla, fażola, ġidra u patata. U bekk għamlet minestra veru tajba li Piżu veru ħa pjaċir jiekol tfal. Mela, tridu issa nagħmlu il-platt tagħna tfal. Għandkom bżonn platt bħal da li naqsmuh f'partijiet u nsemmuh il-platt tiegħi. Mela, hawnhekk ħanamluha ħaxix. Hawnhekk ħanamlu frott u hawnhekk ħanamlu laħam u ħut. Mela tfal, kull ma tridu tagħmlu issa issibu ftit stampi bħalma sibtina jew inkella tpinġu tal-frott, ħaxix u laħam. Inwaħluhom bil-kollha fuq il-platt tagħna. Mela issa nagħmlu il-ħaxix fis-sezzjoni tal-ħaxix. U inwaħlu iktar stampi tal-laħam u ħut u x'inħobbu niklu tfal. Ikel li jżommna f'saħħitna. Wara naqbdu il-kuluri u mpinġu l-istampi tagħna. U wara li tpinġu kollox, ikolkom platt bħal dan, impinġi. Għandkom il-ħaxix, il-frott, laħam u ħut. U hekk inżommu f'saħħitna għax ikollna dieta tassew tajba. Barra li kell tajjeb importanti wkoll tfal li tagħmlu naqra eżerċizzju biex iżommu ruħkom f'saħħitkom bħal m'għamel Piżu jew tilagħbu l-futbol jew tipprattikaw xi sport ieħor tfal. Mela hawnhekk niġu fit-tmiem ta' sezzjoni tagħna li nispera oġbitkom, nerġa' narakom darb'oħra bi ktieb ieħor tfal.